Fazet tismani? Mulej! Lex il-mulej, Sander jien. Sander, skużani fazeta, għax jena kif nisma leħan li ma nafx minn fejġej, najt forsi li jħor u għet ikellimni. Allura Sander, Mela, għazel żewġ fajli biex mur maħħom dejt. minn tala fajlan tana? Eh, ma tantx komplikata di, mux nejnem, ġibli l-buċċa u l-tattatus. tajjeb, tajjeb. Aj, dit nejf daqqa ħajkom l-bicċ ta' xol? Le, wahda, oh. Ġobni dan-nek fas fil-kastu għax t-dejja ibatom id-nej ta' Għana ġeja Caroline. Ejja. Oh, fuzz. All right, Caroline. X'ħan ngħidu? Neħdu nuklu. Croissant. Ma nafux ħabdu ngħidu. Kun onest, fas, jena ma tantx nħobb nitkellem f'dal-okkażjonijiet, hekk ta' Laqqas jien, għara. Caroline, fejn inti, Caroline? Caroline, intu għarrajt. Iwa, thanks. All right, sabiħa. Bat li l-oħra fażet ta' tatus.